Id-dar tal-imtarfa, magħrufa bħala d-dar il-ġmil, ilha toffri kura u appoġġ lill-anzjani għal aktar minn 25 sena. Fid-dawl tal-bżonnijiet dejjem jikbru f'soċjetà li dejjem qiegħda tikber fl-età, id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità beda proġett ta' rinnovazzjoni estensiv bilan li jolli l-istandards tal-kura u l-kumdità f'din id-dar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Melkin Pola Ġużgalja, flimkien mas-Segretarju Permanenti Renzo De Gabriele, żaru u raw il-progress tax-xogħol f'din id-dar. Dana huwa parti mill-commitment ta' dan il-Gvern sabiex naraw li d-djar tal-anzjani tagħna jkunu tal-ogħla livell, partikolarment id-djar tal-anzjani tal-Gvern, qed ixilu xogħol fuq id-dar tal-anzjani tal-Mosta, rajna wkoll ix-xogħol estensiv li sar fuq id-dar tal-anzjani tal-Furjana u allura qed naraw li l-anzjani kollhom postijiet li jixraqilhom u dejjem iktar komdi fejn ikunu jistgħu jgħixu fihom. Il-proġettu maqsum fi stadji sabiex jitnaqqas kemm jista' jkun l-inkonvenjent għal residenti u s'issa tlesta waterproofing ġdid, installazzjoni ta' ġeneratur kbir li jkopri s-servizzi kollha tad-dar, sar rinnovar ta' reception u l-uffiċini tal-amministrazzjoni kif ukoll tal-kappella u bdew ix-xogħlijiet fuq il-boiler, il-pajpijiet tal-ilma, kmamar tar-residenti u kmamar tal-banju, amara u s-sistema tan-nurse call. Fil-ġimgħat li ġejjin, il-ħidma se tkompli bi proġetti li jinkludu bdil ta' pajpijiet maġġuri, sistema ta' arja kundizzjonata ġdida, aktar tibdil ta' amara u bibien u kċina kompletament rinnovata.